Bidu tas-sena ikraħ għall-familja Portelli. Dan hekk kif tilef ħajtu Chris Portelli, ir-raġel ta' 45 sena resident iż-Żejtun, li nhar l-4-26 ta' Diċembru kien sofra ġrieħi serji wara li waqa' qoli ta' 5 filati minn fuq sellun u sofra ġrieħi f'rasu. Ir-raġel kien qed jagħmel xi xogħol fuq is-sistema tal-arja kundizzjonata fil-power station ta' Dellimara. Din hi l-ewwel mewta traġika għal din is-sena li seħħet waqt li ħaddiem kien qed jaqdi dmiru fuq il-post tax-xogħol. Chris Portelli, missier ta' żewġ tibniet, kien attiv ħafna fl-Aqda Madonna tal-Grazzja San Michiel f'Ħażabbar. Portelli kien membru tal-Fratellanza ta' San Michiel, soċi attiv, ex-membru tal-Kummissjoni Żgħażagħ u tal-Kumitat Ċentrali u volunteer kbir tal-Aqda. F'post fuq Facebook l-istess Aqda selmet il-memorja ta' Chris. Ħsibijiet ngħidulu lejn martu u żewġ uliedu u l-familja kollha. Sirħ fi slim Chris u grazzi ta' kollox. Kienu diversi nies fuq il-medja soċjali li selmu l-memorja ta' Chris Portelli, fosthom ħbieb u kollegi. Fost dawn kien hemm Father Hayden Williams li f'post fuq Facebook radħar lill-Alla għad-don sabiħ ta' Chris Portelli li kien wieħed mill-aħwa tal-bidu fil-Fraternità Franġiskana ta' Ġesu u Marija. Qal li matul ħajtu Chris ħab lil oħrajn u kien jaqdi bil-ferħ. Father Hayden xtaq li kulħadd isir jaf lil Ġesu u jesperjenza mħabtu kif għamelu. L-inċident sfortunat kien seħlada tal-miliet għal ħabta ta' satew nofs sa wara nofsinhar u fuq il-post kienu ssejħu membri tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku. Issejħet ukoll ambulanza li ħadet lir-raġel l-Isptar Mater Dei fejn instab li kien qed isofri minn ġrieħi serji. Dwar dan il-każ kienet infetħet inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella.